Il-Gvern nieda l-Istrateġija Nazzjonali għal ħiliet Diġitali bilan li l-pajjiż jipprovdi aktar ħaddiema mħarġa fit-teknoloġija tal-informatika. Bekk Malta se tkun l-ewwel stat membru Ewropew li għandu strateġija nazzjonali għal dan il-għan. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li skont il-mudell Ewropew il-frażi e-skills jista' jkollha diversi definizzjonijiet, fosthom li persuna tkun imħarġa fil-maneġġjar ta' sistemi tal-ICT, li persuna tkun taf tuża sistemi ta' ICT waqt xogħla u li persuna tkun kapaċi tuża l-internet għal skopijiet ta' negozju. Karm Kakija, il-kap amministratur tal-Fondazzjoni Maltija għall-e-skills li qed tmexxi din l-inizjattiva, qal li din l-istrateġija tfasslet anki skont oħrajn li saru madwar l-Ewropa li kellhom għanijiet simili. L-istrateġija Maltija se tħares lejn il-mod kif jista' jevolvi l-kurrikulu fl-aspett diġitali. Dan billi jittejbu l-mezzi li bihom qed jiġi mallem l-ICT f'kull struttura edukattiva. L-istrateġija se tippromovi wkoll inizjattivi nazzjonali biex isir taħriġ speċjalizzat. Dan huwa proġett li dam tul ta' żmien però ħareġ ħafna rakkomandazzjonijiet li huma importanti. Xi ftit minnhom huwa per każu li nintroduċu iktar assessment lill-istudenti, teachers u anki lill-iskejjel biex ovvjament inkabru imorru aħjar meta tiġi fuq ħiliet diġitali. Dawk li jaħdmu fl-ICT anka preżentament se jkunu rikonoxxuti b'mod aħjar biex bekk ikunu stmati daqs ħaddiema f'setturi korporattivi oħra. Nintroduċu ċertu tools kemm fis-soċjetà u anki fl-edukazzjoni u però anki fl-ICT program biex nassessjaw lina nfusna dawn huma tools li huma jeżistu madwar l-Ewropa, huma informali wkoll, jiġifieri inti tista' tieħu test biex tara kemm inti kif inti sejjer fil-ħajja diġitali. Dan fil-waqt li ħaddiema li diġà huma mħarġa fis-settur se jkomplu jingħataw taħriġ xieraq fuq il-post tax-xogħol, ikunu provduti fondi għal proġetti sostenibbli fis-settur u jiddaħlu mezzi biex iż-żgħażagħ jitqisu aktar bħala konsumaturi tat-teknoloġija milli sempliċiment utenti. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri fakkar li l-Gvern kien diġà investa f'dan is-settur billi fetaħ boros ta' studju u programmi fl-Università dwaru. Iżda b'din l-istrateġija il-Gvern se jkun qed jindirizza l-bżonnijiet tal-ekonomija tal-preżent. U allura jdu naraw li l-skills li għandna fil-preżent ikunu skills neċessarji li l-industrija da titlob. U b'din l-istrateġija din nidentifikaw u għedin naraw kol x'miżuri mbagħad għandna bżonn sabiex fost oħra eżempju naraw li iktar nisa jitlu f'din l-industrija. Xkembri temm jgħid li bil-kollaborazzjoni u l-kooperazzjoni meħtieġa bejn kull min involut mal-Fondazzjoni Maltija l-Ħiliet Virtwali, din l-inizjattiva se tkun storja ta' suċċess oħra għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.